Ma' riformi kbar li saru fil-qasam tal-ġustizzja fl-aħħar snin, dan il-budget qed juri li l-Gvern qed jieħu lil dan il-qasam bis-serjetà. Hekk stqarr il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għal uliedna, fejn ta' rendi kont tar-riformi li saru f'dan il-qasam u spjega l-investimenti li l-budget tas-sena d-dieħla qed jalloka fondi għalihom. Fost l-oħrajn spjega kif il-budget għas-sena d-dieħla qed jalloka żieda ta' 45% għall-investimenti fuq proġetti ġodda, dan fil-waqt li qed ikunu allokati 20% iżjed fondi sabiex ikunu rekluti iżjed ħaddiema fil-qrati u bekk tkompli tiżdied l-effiċenza. Hemm postijiet fejn qed sejrin tajjeb ħafna. Hemm postijiet illi jridu jiġu indirizzati, qorti tal-familja, il-qorti tal-appelli bitlet imħalfin. Dawk iridu nibqgħu naħdmu fuqhom. U dan il-budget kif qed tajjeb inti rid jiġi indirizzat biex ovvjament fejn dawn l-ineffiċjenzi inġibuhom effiċjenti, però mhux għaspejjeż tal-kwalità li jistgħu joffru l-imħalfin u l-maġistrati tagħna. Bi proċess li se jibqa' għaddej sal-2025, kull tip ta' prosekuzzjoni kriminali se ssir mill-Avukat Ġenerali. Biex dan ikun possibbli, il-budget qed jalloka żieda ta' 80% sabiex isir investiment f'aktar avukati għal dan l-uffiċċju. L-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat ukoll ġie allokat €1,000,000 biex ikompli għaddej bil-proġetti kapitali tiegħu u żieda ta' 32% li ser ikunu investiti fl-operat u r-riżorsi umani. Il-Ministru semma wkoll l-Asset Recovery Bureau li nħoloq fl-2015 sabiex ikun żgurat li oġġetti li jkunu ġew ikkonfiskati f'aġir kriminali meta jinbiegħu jittieħed il-valur kollu tagħhom u dan isir b'mod trasparenti. Dan fil-waqt li jekk l-oġġett ikun ser jiġi ritornat lil sidu dan ikun għadu fi stat tajjeb. Spjega li għal dan il-għan hemm żieda fil-budget ta' 150%. Semma wkoll kif fost l-oħrajn l-Uffiċċju tal-Avukat tal-Għajnuna Legali ser jara investiment biex dan is-servizz imur online ukoll. Spjega wkoll kif huwa ppjanat li permezz ta' investiment minn fondi Ewropej, is-sezzjoni tal-kondotti tingħadda fidejn id-Dipartiment tal-Ġustizzja u ma tibqax fidejn il-Korp tal-Pulizija. Il-Ministru Zammit Lewis tem jgħid kif dan il-budget jirrifletti l-viżjoni tal-Gvern li l-ġustizzja tkun waħda li ma tħares lejn wiċċ ħadd. Bil-qrati Maltin kull ma jmur ikunu iżjed effiċjenti.